Simon Busuttil għandu jippubblika l-ismijiet ta' dawk li huma parti mill-iskema ċedoli. Hija din l-isfida li reġa' ressa il-Partit Laburista waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Gino Cauchi. Bonnici sostna li biex verament ikun hemm trasparenza, Simon Busuttil għandu jagħmel dak li tant jipritka dwaru billi jippubblika l-ismijiet. Għanna situazzjoni fejn għanna partit politiku ewlieni f'pajjiż il-Partit Nazzjonalista illi għal-ġieħna dejjem jitkellem dwar trasparenza li ħaġa importanti fil-politika, però jpaċpaċ biss għax meta niġu għal-fatti, it-trasparenza jħalliha barra fit-triq u ma jużajiex. Għal-ħwejġu il-Partit Nazzjonalista trasparenza hija xi ħaġa li ma jemminx fiha. Bonnici qal li anke jekk Busuttil qed jipprova jagħti l-impressjoni li l-iskema hija trasparenti, dan mhuwiex il-każ. Anzi, l-iskema ċedoli tmur għal kollox lilin mill-ispirtu tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, liġi li l-Partit Nazzjonalista qatt ma daħħal f'25 sena. Allura qed ngħidu lill-Partit Nazzjonalista, inti qed tgħid illi kien hemm nies illi selfuk flus brata vantaġġuża ħafna. Ippubblika l-ismijiet ta' dawk il-persuni biex il-poplu ikun jaf li inti verament trasparenti, li inti temmen fil-ftuħ, li inti temmen illi f'Malta il-politiċi m'għandhomx ikollhom affarijiet jaħbu sabiex kull persuna tkun taf allura min qiegħed wara il-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Gino Cauchi qal li l-iskema ċedoli hija dubjuża tant li tixbaħ sistema ta' ħasil ta' flus. Cauchi żied jgħid li filwaqt li l-liġi tal-finanzjament tal-partiti politiċi hi waħda trasparenti tant li l-isem ta' kull donatur huwa ppubblikat, l-iskema dubjuża tal-Partit Nazzjonalista tagħti protezzjoni lil min sellef u dan bl-anonimità. Dan fl-istess waqt li mhux jagħmel ebda due diligence dwar il-persuni li qed jersqu bi flushom kif isir minn istituzzjonijiet finanzjarji serji. Fakkar kif il-Partit Laburista dejjem jippubblika l-accounts tiegħu filwaqt li l-Partit Nazzjonalista għadu sal-ġurnata tal-lum qatt m'għamel dan.